Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ħabbar li fil-jiem li ġejjin il-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista se jippreżentaw mozzjoni sabiex isir studju xjentifiku dwar l-investiment fil-komunitajiet sabiex l-investiment isir b'mod responsabbli. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Isla, Dr. Grech qal li din kienet weda tal-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjonijiet lokali ta' Ġunju li għadda. Għal il-Gvern qata' qalbu u għala għajnejh għal din ir-realtà u kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista tieħu azzjoni konkreta f'dan ir-rigward. Tiġi f'dan pajjiż id-deċiżjonijiet jittieħdu b'mod intelligenti, b'mod maħsub, b'mod ippjanat. U biex nagħmlu dan irridu nkunu nafu x'inhi r-realtà ta' kull lokalità, siru l-istudji meħtieġa biex nifhmu x'inhu r-realtajiet tal-carrying capacity ta' kull lokalità. Għaliex mhux aċċettabbli illi nħallu l-affarijiet isiru weħda u mbagħad l-inkonvenjenzi u l-konsegwenzi ibbatuhom in-nies. Dr. Grech qal li din il-proposta tissir quddiem realtà ta' pajjiż li kull jum li għaddi qed jitabba popolazzjoni dejjem tiżdied. Qal li l-għan ta' dan l-istudju huwa li jiġi stabbilit investiment infrastrutturali jeħtieġ f'kull lokalità biex l-iżvilupp ikun sostenibbli u jżomm mal-kwalità tal-ħajja li jixraqlu kull ċittadin. Il-Kap Nazzjonalista żied li taħt Gvern Laburista l-popolazzjoni splodit bla kontroll fil-waqt li l-infrastruttura waqgħet lura u qiegħda tikrolla. Għalli dan hija tinaqqar il-kwalità tal-ħajja ta' kuljum fosthom konġestjoni fit-toroq, il-problema tal-iskart u l-pressjoni fuq is-servizzi pubbliċi. Temm jgħid li l-Partit Nazzjonalista juri li lest imexxi b'serjetà u għalhekk il-kunsillieri tiegħu se jitolbu li jsiru dawn l-istudji biex kull belt u raħal f'Malta u Għawdex ikollhom viżjoni ċara u pjan konkret għall-futur.